8 tobba li kellhom aċċident ta' traffiku wara li ħadmu sigħat żejda ma' xift 24 siegħa ħassewhom inqas simpatiċi mal-pazjenti tagħhom. Dan ħareġ fi studju fokat fuq l-esperjenza tat-tobba u l-ħinijiet twal tax-xogħol li ġie ppreżentat waqt konferenza organizzata mill-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol, l-OHSA, li ddiskutiet ix-xogħlijiet bix-xift u s-sigurtà tal-ħaddiema. Daw l-aċċidenti jibqgħu jaffettwaw it-tobba anke min-naħa ta' l-identità tagħhom li jħossuhom ħossu ċertu mistħija, xejn li ħabtu forsi mhux suppost kienu qed isuqu jew ma mishomx kienu qed isuqu fl-istess ħin m'għandhomx mod kif imorru lura d-dar. Fost is-suġġerimenti li joħorġu minn dan l-istudju hemm mezz sigur ta' trasport. B'riċerkaturi jipproponu li din għandha tkun responsabilità ta' min iħaddem. Idealment l-ewwel net tonqos il-length tax-shift break, jekk daw ix-shifts għandhom bżonn jibqgħu jsiru għall-inqas ikun hemm mezz ta' trasport safe għal dawn it-tobba li jekk ħajmorru d-dar wara mhux ħajkunu qed jipperkolaw ħajjithom u ħajjet nies oħrajn. Il-Kummissarju għas-Saħħa Mentali, Dr. Dennis Vella Baldacchino, semma l-bżonn li l-ewwel irridu nirrikonoxxu li din hija problema. Irridu nibżgħu aktar b'mod serju, b'mod iktar proattiv fil-mistrieħ tal-individwi, tan-nies li qegħdin jaħdmu. Jekk hux nipprovdu servizzi ta' trasport, jekk huwiex li ninlimitaw il-ħinijiet li daw jiġu esposti. Hemm bżonn niċċalenġjaw dawk il-sistemi li drajna bihom. Indirizza l-konferenza l-Ministru għall-Ġustizzja u Riformi fis-settur tal-kostruzzjoni Jonathan Attard li enfasizza li xogħol bix-xift huwa realtà globali marbuta mal-ħtiġijiet tal-ekonomija moderna li taħdem 24 siegħa kuljum. Qal li l-Gvern qed isaħħaħ il-ħidma tal-OHSA permezz ta' żieda sostanzjali fl-ispezzjonijiet, liġi ġdida u enfasi fuq prevenzjoni aktar mill-reazzjoni. Temm jisħaq fuq il-bżonn ta' kollaborazzjoni akbar bejn il-Gvern min iħaddem u l-ħaddiema.